Xiren ta' atleti akkumpanjati mill-coaches li flimkien jirrappreżentaw lil Malta fi 17 l-edizzjoni tal-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa li saru f'San Marino bejn id-29 ta' Mejju u 3 ta' Ġunju iltaqgħu mal-Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja. Dan f'okkażjoni ta' rikonoxximent għall-unuri li kisbu f'isem pajjiżna fejn Malta rebħet 4 medalji tad-deheb, 9 tal-fidda u 16 tal-bronz. Riżultati li nkisbu frott ix-xogħol jibes u s-sagrifiċċji li saru tul l-aħħar xhur kif sar il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti Julian Paġbonello. Sodisfazzjon kbir li ġibna riżultat li ħdimna għalih u onur kbir għalina wkoll li hawnhekk oġbu jistidinna il-Prim Ministru biex jintaqa' mal-kontingent kollu li tellajna. Ovvjament minn issa l-qudiem irridu naħdmu il-koll flimkien biex inkomplu nollu l-livell kif qed jagħmlu l-pajjiżi l-oħra. Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva lill-atleti li kien imdawwar bihom bħala eżempju għal żgħażagħ oħra li jaspiraw li jilħqu ċertu livell fl-isports. Deskrizzjoni li tapplika lihom ukoll kif wera biċ-ċar kummenti li qasam magħna Gianluca Ketkuti li kompeta fil-qasam tal-isparar u ġab lura miegħu medalja tad-deheb. Rejt li inkapaċi wkoll ma nispara fl-ogħla livell u din nużaw ukoll bħala kuraġġ biex inkompli nimbotta li nnifsi l-qudiem meta jkolli momenti bsin u biex forsi naraw nibqgħu telgħin minn hemm għall-logħob iktar tal-livell ogħla. Għal Josephine Grima li tipprattika l-basketball u li wkoll ġiet lura minn San Marino b'medalja tad-deheb kienet waħda mill-isbaħ esperjenzi f'ħajjitha. Ma nafx għalha kienet waħda speċjali, ovvjament kollha importanti. Just dat team huwa team li kien vera maqut u kien hemm fighting spirit sabiħ, ġifieri u naħseb ħadna li kien ħaqna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima esprima sens ta' gburija bl-għexieren ta' atleti li labu f'isem pajjiżna ftit tal-jemilu u deskriva l-laqgħa miegħu mal-Prim Ministru bħala rikonoxximent tal-ħidma u t-taħriġ li wettqu b'tant dedikazzjoni li waslu biex kisbu ġieħu onur lil pajjiżna.